Il-biskuttini tal-podcast jixtiequ jirringrazzjaw lil SMS Mondial, Easy Gas, MRCD, Lourdes Opticians, Farner Malta, Index, Home Plus, Rotunda Cafe, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture, Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, Benna, Logica Office Furniture, Tel Budella Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant. Merħba għal podcast ieħor il-Biskuttin, kif istadrajtu tajjeb, jien u George, nselmu l-George. Hello. Il-ġimgħa l-oħra kellna programm interessanti ħafna fejn il-President tagħna kien Dun George Dalli kelmuni ħafna nies. Raw ħafna nies. Raw ħafna nies, tagħna wkoll informazzjoni U ħassejna l ħajkun tajjeb, allura mal-ewwel għadni l-ġimgħa deħed tkun magħna. Ekku, u fil-fatt Dun George ma jagħmel dejjem meta jista' żamm il-weda tiegħu li jkun magħna u għalhekk se nibdew it-tieni parti tal-programm ma' Dun George Dalli. Nilqawkom għal Biskuttin, it-tieni parti ma' Dun George Dalli. Paċi miegħek Dun George. Paċi miegħek ma' George u ma' telespettaturi u s-semmija kollha. Kellek feedback tajjeb. Feedback tajjeb ħafna u tiskanta mbagħad kemm timxi l-kelma għax illum hemm anke l-vantaġġ li dak li jkun jaqbad il-programm bil-catch jara li jrid anke tal-bieraħ, allura meta jgħidu l-bieraħ taf xi programm kien hemm, alla mbagħad in-nies ifittxuh jistgħu jerġgħu jarawh u dik hija dak huwa vantaġġ kbir. U min qed jara l-Dun George illum, allura nħeġġuh anke skużawni, jidħol fuq il-paġna tagħna ta' Facebook, isib l-ewwel parti ta' Dun George għax dak tkompli miegħu. Iva, minn tilifa għandu jaraħ ukoll l-ewwel parti x'kien importanti ħafna tkellimna fuq il-familja, fuq dak li it-tfulija ta' Dun George u ħafna affarijiet interessanti li ħarġu minn dan il-programm. Jiena illum xtaqt iktar nistaqsik anki fuq il-ħidma tiegħek pastorali u affarijiet oħra, ġana bil-fors il-kliem bħaċċi rasa kif jgħid il-Malti. Fl-opinjoni tiegħek għaliex in-nies mhux qed tmur il-Knisja l-ħadd. U l-attendenza fil-qudies il-ħadd naqset drastikament li jidilli l-aħħar ċensiment kienet ta' xi 30% biss. Kellu bżonn. Inqas minn hekk jiġifieri. Taf x'għedt Għax kienet xi ħaġa tal-COVID, mbagħad jerġa' wara l-COVID naqas aktar l-ammont. Dik kienet xi ħaġa qabel il-COVID. Le ma mhux minħabba l-COVID, jien naħseb li qabel. Dik l-istatistika li tajt inti kienet qabel il-COVID ħarġet, u mbagħad f'dawk is-sentejn tal-COVID meta il-Knisja għamlet appell isma' segwi l-quddiesa fuq it-televiżjoni waqt il-COVID. Wara li kien importanti li tagħmel dak. Wara ftit ħarġet statistika oħra li naqset dak l-ammont li tajt inti. Ekku. U nies fil-fatt kien hemm inbaqa' anke mwaħħal mal-quddiesa fuq it-television. Imma ovvjament il-quddiesa fuq it-television meta ma tistax tagħmel mod ieħor hija xi ħaġa barkatalla. Imma l-quddiesa tmur il-Knisja ma' sħabek l-insara, tiċċelebra flimkien, tisma' l-kelma flimkien, tikol il-kelma flimkien. Issa inti saqsejtni għalfejn. U tieħu l-Ewkaristija u fuq television ma sax titqarbenu. Għalhekk u l-Ewkaristija ġifieri jiena ngħid min ma jistax jagħmel tajjeb segwi fuq it-television, imma min jista' għandu jmur il-Knisja u jiena. Issa inti saqsejtni mistoqsija importanti. Alfred, jien ili 44 sena qassis. Ħdimt l-ewwel 3 snin viċi San Bastian bħal-Olmi u hemmhekk kien hemm kappillan li llum nirringrazzja l-Alla li l-ewwel żmien tas-saċerdozju tiegħu għamilta viċi ma' dal-kappillan
Don Vincenz de Gwara, għadu ħaj, u Mimli Blomor sallum, li kien saċerdot imma saċerdot ta' veru. Bniedem li l-istess kien jaħdem id-dry docks qabel daħal saċerdot. U allura kien hemm mhux biss erf teoloġiku ma kien hemm ukoll erf uman. U dal-qassis kien iħobb il kulħadd, in-nies kienet tħobbu, għamel koppu lavur enormi bena knisja ma msamma. U hemmhekk bdejt biż-żgħażagħ u hekk. U daw iż-żgħażagħ peress li jiena x'hemmhekk ġejja l-mistoqsija tiegħek. Peress li jien kont niltaqa' magħhom kuljum u kont illaqgħahom kuljum. Għax kienet tgħaddilhom minn magħhom lil ħadd ma jiġux il-knisja miegħi. Għax daw konna flimkien, konna komunità. Issa jekk kint qiegħa f'parroċċa fejn għastaf minnu l-kappellan, għastaf minnu huma l-assasin, bil-kemm taf il-kulħadd. Kif tista' tħoss il-bżonn li inti tmur tintaqa' mal-komunità, ma tafiex il-komunità. Ma tħassokx parti mill-komunità. Anka l-Papa s-Sinodu, fuq ix qiegħed l-enfasi, fuq is-sinodalità, il-flimkien u l-parteċipazzjoni għax jiena membru. Imbagħad mort l-Istitut Kattoliku, 10 snin u nofs, imbagħad mort Libraġġ. U x'kienet l-ewwel missjoni li ħassejt nagħmel Libraġġ? Li toħloq sens ta' komunità. Jiena biż-żgħażagħ Libraġġ, George, kont nikkompeti ma' Paċevil. Imma aħna konna nagħmlu l-Krajsbas, mijiet, tfal, abbatini, bniet, subien, il-bnek kienu dejjem isbaħ, dik il-libsa dejjem pupi. Kien ikolli fuq 120 abbatini. Hemmhekk bdew l-abbatini nisa. Hemmhekk bdew l-appost li mhux irġiel biss, irġielu nisa. Illum il-Papa għamel kollox. Alla dak iż-żmien jiena kont eretiku. Kont għalajt kritika. Kritika. Illum sirt profeta, għax illum għamel għal-Papa. Per eżempju, Don, inti kont li kienet l-ewwel parroċċa li l-ħadd fl-offsinarja u fl-10 nofs kont tagħmel il-qoddisa bil-lingwa Ingliża għaliex tal-Libraġġ. Ekku, u dik kienet hemmhekk anke kienet diġà qabli li ssir bl-Ingliż u ħallejt hemmhekk ukoll. Kienet fl-offsinar. Imma xirrid ngħid, jiġifieri għalfejn in-nies waħda mir-raġunijiet għax qed iwieġeb Fred mistoqsija importantissima li għamilt int. Għaliex il-komunitajiet tagħna, il-parroċċi tagħna, orrajt, fil-festa, ma l-festa. M'hemmx għalfejn ikun hemm San Bastjan u San George jiġri fin-nofs. Nistgħu nagħmlu festa politika. U xorta jiġu n-nies, u xorta jixorbu, u xorta jiddillirjaw, u xorta jagħmlu kollox. Orrajt. Imma is-sens ta' komunità li jinta qed tgħix qed tħossok parti mill-parroċċa. U meta kont Libraġġ fej kappella li kienet tesa sittirruħ ma kienet tintela fl-ebda quddis għal ħadd u kull ma kien hemm 3 quddisijiet blajnuna talla meta l-ħoloq da sens ta' komunità knisja li saret 500 wara li kif għal George l-aħħar darba speċi bnejnija, eccetera. U konna nagħmlu 6 quddisijiet kienet tkun mimlija. Bit-tinda barra. Bit-tinda barra, għalfej. Għax in-nies kienu jħossuha manka meta jidħlu. Dun George, kulħadd tikellem ix-xulxin, kulħadd dak kien kont nagħmel anke boiler kafè, kulħadd min irid joqgħod jiċrob u jagħmel, eċetera. Pereżempju fil-miliet lejl wara l-qudiesa ta' billej. Hawnhekk ħansemmeħ fit-tajjeb nixtieq nirringrazzja s-Sorrej fenek li kien mill-Ħaland Hotel fejn kont taħdem inti George. Iġibilna l-baguettes, il-perżut u dak, konna ninżlu bin-nies hemmhekk u nagħmlu xalata. Konna tgħidli kemm kienu jħallsu n-nies. Xej, ħalli żgur jiġi kulħadd. Xej, għax is-Sorrej kien itina wkoll donation. Is-Sorrej fenek. Għadu Nistaqalb tajba kbira. Nixtieqlu kol saħħa. Il-familja kollha. L-istess per eżempju flejt, ġifieri aħna l-parroċċi tagħna Youth Centers magħluqin. L-oratorju magħluqin. Fejn is-sens ta' komunità? Veru, jiena kont l-Azzjoni Kattolika. L-Azzjoni Kattolika kemm isemmih. Spiċċat. Il-belt. U għada parti minn qalbek.
ħafna. Għada parti. Il-formazzjoni ħattemmek. Minar ma trid. Ta' Ħajti. Anka ġili per eżempju f'Kalamit inti tibda tgħid dan li kan kalazzjoni kien jgħallimni, dan li kien anka segwini. Mhux hekk ġifieri Michael Zammit qed nirreferi, imma is-sens ta' komunità naqas. Imbagħad hemm ħaġa oħra Alfred, hemm ħaġa oħra. In-nies tiġi l-Knisja biex tiekol. Il-kelma talla u l-Ewkaristija. Jiena meta kont kappillan darba student il-ġaħat. Ħan semmih Donald Fred Zammit, għax ma rridx nsemmi nies. U għetlu tiġi t-tejna ġbina, għetlu għalix jittaf intabla viċi, il-pat li kellu u għanda ħafna qoddies fidejja, mela li għallu niġu. U diħel kif ħajibda jilbes, għalli xem Vangelo l-lu. Il-preparazzjoni tal-omelija. Għetlu, ħol envelop ġbina, ħol envelop. Enza, waqbez l-barra. Għax il-kelma tal-law n-nies jixraq ilhom aħjar. Il-kelma tal-law u n-nies jixraq ilhom aħjar. Ħol envelop, waqbez xin tal-dan ġejt. Ħol envelop, waqbez l-barra. Inqaddes jien ukoll tkun is-sit waħda, ma jimpurtax. Dak iż-żmien kont niflaħ. Mhux vera sewwa tajt. All right? In-nies tittiekol kelma talla l-saċerdot Fred. Skużawna, qed noħdulkom il-ħin imma dawn ma nistax ma Sewwa tajt, għax ġieli tmur funeral, pereżempju, tmur funeral mid-żagħżugħ pereżempju, bidroga, jew mid-żagħżugħ għax għamel suwiċidju miskin, għata qalbu mill-ħajja. U nibda ngħid imma u knisja ppakkjata biż-żgħażagħ. Kif ma tanix ħasla is-saċerdot, kif għandek knisja ppakkjata quddiem. Jew inkella quddisa tat-tiex nitkellmu fuq id-divorzju. Għax fuq hekk ħafif titkellem, mhux fuq l-imħabba u l-fedeltà, fuq id-divorzju. U għalhekk importanti ħafna It's probabbli biex inkompli ma qalli għal Alfred u naqbel mija għalis naħseb il-Knisja Maltija wasal iż-żmien li tara daw l-affarijiet li tmur tagħti l-aħħar tislima żagħżugħ. Mhux hekk. Min qed jippriedkaw jagħmilek dwejja aktar milli tkun tħalt biju. U għalhekk Ġifieri ma naħsibx li nistenneħ bħalma qal Alfred li tik ċanfira. U kull qudies li daħlek hemmhekk. U kull qudies hija ċelebrazzjoni. Anke ta' funeral li aħna rridu niċċelebraw id-dħul ta' dan il-proxmu, ta' dil-proxmu, imma s-saċerdot tal-omelija Fred. Ma jdiċ ikun biss ħaseb 4 punti ġo moħħu, kitibhom fuq karta, marqalhom lin-nies minn moħħu. Orrejt imbagħad dik il-karta refaqqa ħalli 3 snin oħra jerġa' joħroġha, għax kull 3 snin ikun hemm l-istess omelija, l-istess tema. Imma s-saċerdot li jrid jitma' lin-nies bl-omelija, irrid imur quddiem is-sagrament. Irrid iħalli l-Ġesu ikellmu fil-widnej. Għalhekk Ġesu qalilna dak li tisemgħu fil-widnejn morru xandruh minn fuq il-blowt. Imma l-ewwel tittisemgħu minn fil-widnejn ħalli jinżillek fil-qalb ħabib tiegħi. Għax in-nies jindunaw jekk is-saċerdot u x'qed iwassal il-kelma ta' Ġesu f'dik il-kelma Alla li rajna jew inkella xi jesej li jkun għamel f'moħħu. U meta n-nies jaraw dat tip ta' saċerdot imbagħad il-qudies tiegħu ma jonqos fin-numru Fred, anzi jżid. Għandi domandajn waħda inti ħanajti għajmela għax saqsilek Alfred il-ġimgħa l-oħra fil-programm. Biex tilħaq assis hemm bżonn dan il-ħafna studju 9 snin l-università. Umbagħad ma nafx jekk 7 snin, ma nafx teżistix, imma qabel tilħaq assis, mela 7 snin dak l-istudju kollu. Tiġa tajt qed taqta' qalb ħafna żgħażagħ biex jidħlu għal triq ta' saċerdot. Imma badan, pereżempju, jingħataw taħriġ kif tagħmel priedka, kif tiġi organizzata qudiesa. Ħanajdlek Ġorġ. Jekk inti tifhem il-missjoni li l-mulej qed isejjaħlek għaliha, ma tittejjax li tagħmel 7 snin studju. Għax inti speċjalment jaqna waħda mill-omeliji li hemm diżastru. Hija li ħafna qassisin ma jafux il-Bibja. Ma jafux il-Bibja. M'għandhom studju ta' Bibja sewra ta' nies. Jien li studjajt il-Bibja u kont anke nagħlem il-Biblical Institute. Meta tisma' ċertu interpretazzjonijiet tal-Bibja,
speċjalment anke fuq it-television, ma tafx xi programmi jkun hemm min irid jura ħafna ruħu, mhux bil-forsi ikunu tal-Knisja Kattolika, u jibdew jgħidu Interpretaw it-testament l-antik. u jibdew jgħidu ċoċati kemm Alla ħala. Cosa saqsik fuq, Interpretaw it-testament antik. ħana qafaw. Meta Ġesu ġi fil-nofs. Mhux hekk. Ġesu ġi għal dak it-testament antik kważi, ħodu paċenzja, ma qalx insewħ, għal imma issa ġejtien, ħantikom Mhux hekk. testament ġdid. George, illum mhux tal-li ma tibkix dak is-7 snin li kun għamilt, tal-li bħali, u bħal sħabi kollha li niltaqgħu, nibqgħu nagħmlu dik li nsejħu la formazzjoni per aħna nhar it-tnejn li ġej ħan niltaqgħu. Flok nagħmlu 3 darbiet nitkellmu, niddiskutu, niċċajtaw. Nhar it-tnejn li ġej mill-10 sal-ofsenar satej, darba fix-xahar nagħmlu formazzjoni permanenti. Naqbdu tema, xaħat Fader René, nhar it-tnejn jagħmel it-tnejn ta' wara ħan nagħmel jien, jagħmel qisu espożizzjoni tagħha, imbagħad nagħmlu diskussjoni bejnietna. Ħalli jien nibqa' niekol. U hawnhekk biex ma Għax nagħtux. iridu aħna. Biex Mhux ma għax nagħtux. il-Knisja jew min imexxet jagħti. Il-djoċesi torganizza darba fis-sena wkoll. Biex ma nkunux Kors ta' tajna. aġġornament. Hemm inti torganizzaw aktar. Darba fix-xahar. Biex ma nkunux tajna impressjoni mhux korretta. Irrid ngħid li hemm ħafna saċerdoti li Mhux Oh. u le mela. li jippreparaw, U right? Imma anka mbagħad hemm min u li huma ħafna wkoll illi kif qed jgħidu George jaħsbu li jafu ħafna, jiena dejjem tallimt. Appuntamenti mingħajr preparamenti Ekku. ifissru fallimenti. ekku, eżatt. Ħana ġen repetija. Għalġajda dik. Appuntamenti Minajr. mingħajr preparamenti Ifissru. ifissru fallimenti. U jitqullas bik. U jitqunnik bis. Immaġina ħagġena Għannik l-program. tiba dina sforri Inti naf, sinsija. per eżempju, un bat Għax najdira għax interessanti. twila. Per eżempju, naf li George, anke jgħamil ħafna mix-xogħol tiegħi, jgħamil ir-riċerka u l-estu d-domandi. Tajjeb, u anke jien, meta jkun persuna ma speċjali li ma nafux, ħafna. Fil-fatt indunajt mill-ewwel li George kien jaf eżattament fejn jrid jieħu l-programm. Tgħid li jiena minti għandek rawl ieħor, kulħadd għandu r-rawl tiegħu. Jien ma kontx naf il-programm fejn għandu jkun, dak mhux xogħli. Jien xogħli huwa li ngħinkom tmexxu l-programm u li b'sinċerità qudiemkom u quddiem Alla. Ngħidak li verament rol. Imma importanti. Issa, xi ħaġa Raw oħra. ħafna saċerdoti li kapaċi jitamaw in-nies. Però qed niddiskutu għaliex in-nies mhux imorru l-Knisja. Għalhekk fret U u kieku n-nies. niftħu l-linji f'dal programm Il-laħwa. u da suġġett nistgħu il-qoddis niddiskutuh, għax fuq il-qoddim niddiskutuh. Xi darba ġeġibna t-telet darba u Wieħed live, nitkellem. namlu program live, naħseb id-direzzjoni tal-ismex mhux ħatajdilna le, George. Lilu lilek billi nieħdu it-telefonati man-nies u inti tkun il-missident tagħna fejn tisma' n-nies jgħidulek, mod speċjali dawk li ma jmurrux il-Knisja, għaliex mhux qed imorru Biss il-Knisja. jekk it-tieni- Però ħafna drabi ma rridux iwadbu Biss jekk it-tini daqsxej paragraf għaw zejra, mhux għax in-nies naqsu milli jmorru l-Knisja, in-nies u minn spirituali. In-nies forsi tista' tgħid inqas reliġjużi, imma llum speċjalment ħafna nies, il-mod kif Alla qed jiltaqa' magħhom. Il-mod kif Alla qed ikellimhom fil-qalb tagħhom. Hija xi ħaġa tremenda. Tarahom anke l-mod kif jirraġunaw, il-mod kif jaħsbu. Tgħid dal-bniedem, daż-żagħżugħ, dal-mara, dal-raġel, iltaqa' mal-Alla. U għalhekk hawnhekk nagħmel appell lill-ġenituri Alfred fil-programm tagħkom. Anke jekk it-tifla m'għadix tmur qudies, jien nixtieq li għadha tmur il-qudies u tiekol l-Ewkaristija u tiekol il-kelma tal-Alla, imma mbagħad ħallu f'idej il-mulej, ħalli jasal fil-qalb tagħhom kif iritu, għax l-ispirtu jonfoq kif irid. Però kont qed ngħid li mhuwiex 100% laqqas tort tal-Knisja kollox. Le. Għaliex hemm min iġib skuża. U soċjetà, materjalista flus biss. Per eżempju, is-soċjetà Ifimni sorta. is-soċjetà imbidlet George u sirna iktar egoisti. U l-Knisja- Għandna f'social media li tefatna f'direzzjoni differenti. U inti tajt li imbidlet, u l-Knisja għandha bżonn tinbidel u naħseb sabet Papa li qed jibdel ħafna affarijiet. Per eżempju, waħda mill-kbar li dal-Papa żgur se jibqa' msemmija li hija meta qal nilqgħu
u ħanuża il-klim li nużaw aħna l-Maltin, il-poġġuti jistgħu jiġu. Il-poġġuti jistgħu jitqarbnu. Amoris Letizia. Il-gejs merħba fil-Knisja. Għax il-Knisja ta' kulħadd. Qed ibiddel. Il-Knisja l-Papa ddefinija mhux tal-ġustej, tal-Farizej, ta' dawk in-nies li huma aqwa mill-oħrajn, u allura jikkritikaw l-oħrajn. Li jaħsbu li jwadbu l-ġebla, imma l-Knisja ta' kulħadd u għal kulħadd għax Alla jrid isalva lil kulħadd. Il-problema li hemm Fred, jekk jien mela kif qatt inti l-affarijiet qed jinbidlu naħseb tal-Papa qed jibdel ħafna affarijiet meta qal ħanuża bil-Malti kif ngħidu il-poġġuti jistgħu jipparteċipaw fil-quddies anke fit-tqarbin. Jiena nara mhux dik il-problema. Is-saċerdoti don qegħdin jismgħu milli qed jgħid il-Papa li xin lillum ngħidu poġġuti, dik il-kelma antika. U hija koabitazzjoni. U hija dik tqila mbagħad poġġuti iktar ħafifa poġġuti tkun bil-qiegħda. Jista' jkun. Imma jiena smajt pereżempju wara li l-Papa għalhekk li hemm assisin li jkun jaf għaliex fil-parroċċi żgħar li jiena u l-persuna li mħdejja ħna poġġuti jgħidlek isma'. Ma jistax titqarben u da ma jgħidlekx f'qoddisa tal-ħadd, imma meta t-tifel qed jagħmel il-prazzett jew it-tifel qed jagħmel il-Gris. George u Alfred, fuq dal qed jgħid George. Jew inkella li trabi jitgħamdu jiena darba kont ma'mudija, ġifri kont parrino jien ta' xi ħadd li jismana fuq ir-radio, dawn kienu ħanuża l-kelma poġġuti. Tajjeb, jiena mort ġo knisja partikolari, dlam ċappa, u ħriġt barra, għat barra fuq il-tuntir b'daw ċemplu li ismajja din nistennew kjat kważi nofsija tard. Għattilom jenili għaw, għattilom il-knisa mitfija malu. Biex wieħed għaw, għat li aħna ma nistawx namdu tarbija tagħna fis-sakristija. Xaru kaza. Biex twieġeb l-istess domanda din kelli esperjenza l-urt. Saċerdot partikolari. Illi kien hemm koppja. Poġġuti, ħanuża il-kelma ta' George. Biex niftehmu. Biex niftehmu. Mhux miżewġin bil-Knisja, u xekk tiġi. U ġew jgħidu li tant qed neħdu gost. Għalli aħna taf li di mhux il-mara tiegħi. U jien mhux ir-raġel tagħha fi żwieġ, għalli aħna nħabbu ħafna. Għalli tant qed neħdu gost hawnhekk taf Lord. Għalli please aħna nistgħu nitolbu s-saċerdot forsi jew biss jaqarbinna. U risposta kienet le. Imma msomma, jien kont ngħidulhom titolbu l-ħadd. Ġesu Kristu qed jistidinkom u morru. Għax l-Ewkaristija mhux tas-saċerdot, ma l-Ewkaristija tiegħi. Proprjetà tiegħek, bravo. Ma proprjetà tiegħi. Ma kemm dik nixtieq ħafna saċerdoti. Ma l-Ewkaristija. Mhux ċabċipa. Mhux Ġesu qed jistiednek. Jiena il-problemi kbar li kelli li braċ fuq hekk kienu Ġorġ. Jiena kont nemmen. L-ewwel nett jien qatt ma mittilħat fis-sakristija. Jien kulħadd tagħmmet fil-Knisja ma' kulħadd. Għax dik it-tarbija qed intija l-Ispirtu Santu qed intija sagrament. U t-tarbija x'għandha x'taqsam? U anke l-ġenituri. Ġenituri x'meta ringrazzja l-Alla li ġabuha għall-Magħmudija. Ħanoqgħod U meta Ġesu qal ħallu tfal jiġu għandi. U meta għandek it-tifel qed jagħmel il-proċess jew it-tifla, il-ġenituri kollha din jitqarbnu u ta' tat-tifel ma jistgħux jitqarbnu. Għax dik xi ħaġa li jiena tirrabjani, mela l-Knisja tipprietka u tipprova tagħlem biex tinqata' l-bullying. Immi stess qed tagħmel bullying għax dak it-tifel xin mwar l-iskola jidulu, id-daddu il-mami tijak, għast qarbnu, għara tana tqarbnu. Dak bullying. Issa jien dan bħala kappillan. Bravo, U għalek għamu l-oħrajn kontra tiegħi. Bħala kappillan jien da ma għamiltu qatt. Jiena daw li qed jgħixu flok ngħidulhom poġġut illum il-Papa tagħna kelm oħra Ġorġ. Relazzjoni komplessa. Ta' sek, biex ikun iktar puli, iktar ma jweġġax. Relazzjoni komplessa. Il-Papa ħaġa li kont ngħidha jien, mhux qed ngħid jiena. Libraċ. Daqs il-Papa ta' qasna offejsu bajħ iż-żejr. Imma kont ngħid, aċċettom, ħobbhom, imxi magħhom, akkumpanjhom u integrom. Dik hija l-missjoni tal-Knisja u jien bl-għajnuna tal-Ispirtu tal-lek kont nagħmel. Naċċettom li għajjew, nitqarbnu dakar inti fil-kuxjenza tiegħek, jien ħaġa waħda ngħidlek, Ġesu qed jistiednek. Imma nħossni għamel int. Imbagħad ħobbhom u rihom imħabba,
xaħat minnom per eżempju apposta namlu appostu. Kanat messaġġ il-kulħadd. Fimt? Akkumpanjom, ejjew għan nitkellmu. Imma mbagħad integrom. Intom fully members of the church. Issa, intom tħobbu xulxejn? Iva, fejjem li mħabbem Alla. U dak il-messaġġ li twassal. Fejjem li u l-Papa fil-fatt anka ftit ilu bna li l-ġimgħa għaddiet imma min ċert tkellimna anka fuq kalamita fuq hekk. Li anka jekk inti qiegħed flimkien. Kopji tal-istess. U ma tistax tiżżewweġ fil-Knisja imħabba xi ħaġa legali, kanoniku. Dik jiġifieri inti m'intix miżżewweġ ma' Alla. U minti Ġesu Kristu mhux qed jaqgħad tagħkom, jien għadtilkom. Ġieli privatament imbagħad ma rridx offs. X'intek imbagħad li tinqed. Taf għalfejn ġewġ imbagħad tiġi qisek qed tinqeda balla. U jien konxi ħafna minn dawn Jien anka Ejwa, mhux għax jitla ritratti maġdun George Ibsa. Jiena pereżempju persuna fred. Qed ngħidha fuq it-television nibża. Jiena pereżempju. Isma' jiena pereżempju mhux l-ewwel darba li mmur tal-Grazzja, ġieli morna jienu inti. Jew morna Redentur. Qatt ma tallajt video, jew ritratt fuq Facebook. Isma' jien illum ġejt tal-Redentur ta' jew jiena ġejt tal-Kirkenti. Dil-ġimgħa ġurnata minnhom. Mhux veru, dak huwa show off. Sorry, show off. Dil-ġimgħa inti fuq intom ma farfet ma kienx hemm. Ngħid inti x'inti kont hemm. Fuq kalamita kellek il-ta' drakma. U Christopher, all right? ħadd gost li referejtu li jien anka l-erba' semmejt anka l-dragma. Dragma hija grupp ta' talb jitolbu imma persuni li huma gays. Le, għal-ġenituri. Le. Huwa bħal prayer group. Dak għal-ġenituri huwa grupp ieħor ta' dragma. Imma dragma. Fera fil-grupp. Dragma ħalli speċi n-nies infehmu. Dragma huwa fej. U tfisser xi ħaġa dragma. Dragma m'iniex kapaċi ngħid imma. Fil-fatt dak darbtej għallum ma dragma xi tfisser qabel xi ħaġa oħra. Imma dragma hija xi ħaġa internazzjonali madwar id-dinja kollha. Ma naħsibx bad-dinja kollha. Jew f'ċertu pajjiż. Jien naħseb li minn Malta bdiet. Dragma huma n-nies li jridu jaqdu flimkien is-sitwazzjoni tagħhom, il-personalità ta' sesswali tagħhom mal-fidi tagħhom. Għandhom dritt daw in-nies. Tammirhom li għandhom l-ispirtu tal-Alla. Jorganizzaw prayer groups, jorganizzaw Isma' ippermetti li ma rridx għax qed insemmu l-gays. Fl-istess knisja hemm saċerdoti gays. U ma jorux bir-rispett kollu. Dik pereżempju Ġifieri kienet il-weġġa ta' ħafna. Don George il-Knisja, jekk jien ammur quddiem l-isqof u minu u ngħidlu jiena gay, imma rrid insir però rrid insir saċerdot. Għaliex jgħidli le? Ma nafx. Ma nafx fert. Kieku Don George ikkmanda l-Knisja Maltija jew il-Knisja taċċetta. Taħseb li wasal żmien li anke saċerdot jekk kienu miżżewweġ u għandu l-ħajra jista' jilħaq. U anke jekk inti kont saċerdot u iċ-ċelebat sar toqgħol għalik. U ċ-ċelebat u s-saċerdot mhux xi ħaġa li bil-forsi morru flimkien. All right? Ejju nħallik tiżżewweġ u tibqa' tamministra s-saċerdozju tiegħek. U hawn ħafna dioċesijiet, speċjalment fil-Latin Amerika, li reġgħu sejħu lil dawk il-qassisin li mhumiex jagħmlu l-pastorali ta' saċerdozju biss għax huma miż-żewġin. All right? Biex jerġgħu jitlu fil-pastorali saċerdotali. Għax ħanejdlek Alfred. Issa, gay u mhux gay, heterosexual u m'intix
Tgħidlu kieku għandek martek u kieku għandek hekk, kemm inti iktar moħħi mistrieħ jien. Isma' insa pereżempju Dun George li għandu lil ħutu li bqajtu anka kull ġimgħa jintaqgħu Imma tkun close waħdek. miegħu. Tkun Meta kien waħdek. għaddej mill-Mart, kieku kien Mela. jispiċċa l-isptar Mela. jew inkella anzi għall-inqas Ħasser jew id-dar tal-klier. jew id-dar tal-kler Naħseb biex jew jieħdu id-dar ħsieb. tal-klier jew Dun George, ta' tagħmellek domanda Imma importanti ħafna. rajt għal-ħaddiema mhux li bil-fors tkun miżżewweġ biex tkun qassis. Li jista' jiżżewweġ. Imma li tista' tiżżewweġ. L-istess bħalma tinti friet, jekk qassis għandu xikun gay, per eżempju, għalix le. Dik m'għandix taqsam fl-opinjoni tiegħi, fis-sens Importanti li. għax ikollok il-muleti sejjaħ xi ħadd li ju gay U għawelu. li ju Fred, Oh, għawelu. biex għalek Ejja titlek. kompli. Sewwa. Ħalli ma Għaw persuni- noqgħodux impaċċu Għaw fil-vajt. persuni gay li fi żmien ilu anka meta konti għat l-università jien ġifieri mhux ħafna xorta ħadu l-kors li jieħdu l-assissin fl-università ovvja. Mela, Dun George inti għat li papa mentix, pero jidilli li kien hemm żmien fej kont qed tissemma li tista' ssir isqof ta' Malta. Ux. U ma naħseb jiġifieri kienet xi ħaġa li naħseb li qajmet u mbagħad dak Ixxaqlek ta' li ġifieri. mbagħad Kieku Dun George isqof ta' Malta terremot ikollna. li kieku mbagħad dika kienet li qajmet dak it-terremot kollu biex jiena nispiċċa mill-libraġġ. Imma kienet xi ħaġa fil-għalija jien. Terremot fil-sens tajjeb. Le ħażin. Le, għara kem tibda l-affarijiet. Le, ġifieri- le, tnejt għajmet terremot għax għarrin xi darba konċint illum Alfred. Biex tkun tixtieq issir isqof ta' dioċesi bħal Malta, daqshekk, imma mimlija problemi tkun iblaħ. Kieku mhux għax veru nkun nemmen li Alla jridni nitla fuq is-salib fuq il-Golgota u nsir isqof. L-ewwel nett la jeżistu kudi u la jeżistu xejjex nwaddab kollox fil-gwarda Robbi. Inti temmenx fit-titli u fil- Monsinjur u għek. Għax ta' huma affarijiet ta' dinja frima ta' batalija li sqof xeklura biex jagħmilna Monsinjur. All right. Għetlu jena ta' Ġesu Kristu rrid nibqa' għax huma affarijiet mundani. Il-bissa bieħ, li għana tagħna, issa bdew kanunċi anka ta' żewġ ta' tnej differenti. Ħalli jkollhom qishom żewġ affarijiet. Imma li tkun Monsinjur, mux ta' tibqa talla. Imma Ġorġ, imma mhux xorta. Titli ta' Mhux knisja. titli. Bħal per eżempju meta kollok knisja Basilika. Imma inti Differenza ta' jien per eżempju mhux l-istess. Ma li Dun George, li rrid noqgħod nilbes l-aħmar ma differenti li Dun minn nies. George ikun Monsinjur. Kienet nara li jisu l-Knisja. Inti Dun George- Apprezzat dak li għamil Dun Ejwa, George ma- tal-li f'dawn All right. iż-żminijiet. Jiena U rrid ta' Dun dik George. il-karika. Aħjar ta' prezzak mod ieħor. Milli biex ta' parset tiggażaża u tagħmlek Monsinjur. U ħana qafaw. Għax inkella dal-programm. All right? Nieħdu boħra. All right? Aħjar tistmak mod ieħor. All right? Imma mista ngħid għalissa kif tista' tistmak mod ieħor. Dun George, kif twieġeb lil xi ħadd u nintaqa' magħhom jien u ġieli nwieġeb kif naf jien. Imma inti kif twieġeb lil xi ħadd li jgħidlek jiena ma nemmenx Balla li għandu dritt ma jemmenx imma kif tista' ma temmenx. Il-ġenerazzjoni li tiela mhux iż-żazax kollha, Anzi, ħafna Anzi. minnu spiritwali ħafna. però persuna li tgħidlek daw ħmerijiet Alla ma jeżistix. Xi tkun it-tweġiba tiegħek? Dika jagħmlu wila ħafna drabi Fred. U r-risposta tiegħi dejjem hija risposta waħda. Inti ma temminx falla qalbi, la ma ġara xejn. L-importanti li Alla jemmen fik. Għax minn hemm iridu nitilqu kollox. X'għandi jien li ma qlejtux minn għand Alla. U jekk qlejtu għalfejn niftaħar bih qisni ma qlejtux jgħid l-Apostlu Missienna San Pawl. Jiġifieri, jien x'inhi l-iktar ħaġa importanti? Li jien inħobb il-Alla jew li nemmen li Alla jħobb lili. Jien għalija l-iktar ħaġa importanti jgħidha San Ġwan fl-ewwel littra tiegħu kapitlu 4. Għaw tinsab l-imħabba. Mhux li jien ħabbejt il-Alla, imma li Alla iħobbniu. Alla kull min jgħidlu hekk ngħidlu tinkwita xejn sabiħ tiegħi. Ngħidlu l-importanti li jien ma temmenx f'Alla. Imma li Alla jemmen fik. U jgħidlu kif taf li Alla jemmen fik. Ngħidlu li bagħadek tkellem lili bħalissa. Anka dik hija mħabba Alla. Ħalli inti issa tmur u taħseb ftit
Allura Don George huwa daqshekk injurant li jħalli l-kulħadd tibellalu kollox. All right? Imma muru aħseb, ma l-importanti li Alla jemmen fik, li Alla jħobbok, u li Alla jrid isalvak, u nemmen la ħajsib mod kif lilek ħajsalvak issib lilek innifsek. Xejn, bla kliem. Bla kliem. Don, idejquk nies fanatiċi hekk għal reliġjon. ħafna. Għax jagħmlu ħafna ħsara. Jagħmlu ħafna ħsara. Fanatizmu f'xejn fil-politika, fil-Knisja. Ħa ngħidlek, hemm differenza li tkun entużjast għal fidi tiegħek u li tkun fanatku u fatalista. Aħna nafu x'ġib il-fanatizmu. Nispara u noqtol in-nies u ngħid Allahu akbar. Dak fanatizmu. Aħna għandna wkoll il-fanatizmu tagħna ta'. Li kultant anke f'xi festi għadu jidher. All right? Ġifieri anke l-mod kif nitkellmu, pereżempju, meta anke kien hawn dak il-gaj Pride jew xtajdulu skużani, għax kultant iż-żmien ma tantx il-Gay Pride qed tajjeb. Ġimgħa wara pereżempju saret tajjeb. protesta u laqgħa tal-Pax Malta ħadd jew xi waħda kif qaltilna fil-programm għalula li inti għandek kanser għaliex inti għandek ibnek hekk fil-programm ta' Kalamita. Veru, xarru Ġifieri. Isa dak l-statement, dak l-statement li tfal ġew handikappati minħabba drog. Ġifieri jiena. Ma nsaqsik fuq. Per eżempju xi ħaġa li tweġġani wkoll fil-Knisja. Ma dikka pereżempju Malta kollha għamet, all right, u mill-Knisja ma tisma' l-ebda stqarrija. Imma mbagħad jekk gvern għamel xi ħaġa hemmhekk noħorġu nagħmlu ma rridx indaħlek fija, ta' qed nisvoka jien. Jiġifieri li persuna weġġat jew spjegat il-Bibbja b'mod ħażin, il-Knisja ma titkellimx. Imma jekk il-gvern għamel xi ħaġa, hemmhekk il-Knisja ħarġet stqarrija. Kieku l-Knisja qed ngħid. U jien naħseb dik ukoll hija waħda milli qal Alfred fil-bidu li n-nies qed jonqsu lejn il-Knisja. Għaliex in-nies illum ġurnata ma nixboloh. Imma llum isibu llum ma jridux l-isqof jitkellem ta'. Llum in-nies l-isqof huwa l-bogħod mill-Knisja tal-ewwel ma jkun Malta qatt. Imma llum il-bogħod mill-Knisja ta'. Illum in-nies trid dik is-sens ta' komunità, dak is-saċerdot li tmur kun nhar ta' Ħadd, jiena kun nhar ta' Ħadd tal-Grazzja t'Alla, għal ġejt bdejt inqaddes fl-10 u nofs fis-sala ta' Ħattart. Grazzja t'Alla Santa Katarina, Le, ma għadniex, għax hemmhekk it-tinta kellha titnaħħa imħabba li kienet spiċċat perikoluża. Mort fis-sala tal-parroċċa. Fis-sala tal-parroċċa ta' Ħattart fl-10 u nofs. Għal-Grazzja t'Alla, is-sala reġgħet tinbidel. Jien kważi naf il-kulħadd il-kull min jiġi hemm. Għaliex anke kun nhar ta' Ħadd nieħdu gost niltaqgħu. Naqsmu l-kelma t'Alla, naqsmu l-Ewkaristija, imma importanti ħafna dis-sens toħloq dis-sens ta' komunità. It-tnejn l-aħħar żewġ qudiesiet għadtilhom fadalli xi ftit kotba mill-aħħar tnejn l riġt waħda tal-fidi ta' Abraham u l-ieħor tal-mixja tiegħi waqt il-kanser, għadtilhom fadalli ftit inġibhom forsi xi ħadd ikun iridhom. Inħatfu. Kulħadd irid imur jieħu ħalli jaqra, ħalli jkun jaf. Fimt? Manka l-mod pereżempju. Importanti li tħobb in-nies, Ġorġ, li taqgħod in-nies madwarek. Wasalna biex il-kont. Ir-raj bir-rieħa tan-naċ jgħidilna l-Papa. Ħanħu minni jien personali qudiesa ta' 3 kwarti jekk il-qassis ma jafx imexxija bir-rispett kollu minnu niddejjaq. U probabbli l-qomu nitlaq. Anke ta' nofsija. Jien ma ninsiex morna esperjenza flimkien jienu Alfred ġo grupp tal-komunità, il-Belt, fejn kien jgħix Don George, mbagħad sirt nafu ħassajt aktar barka, u għamlu ċelebrazzjoni tal-quddiesa, ma nafx kemm, naħseb domna xi sija u kwart għaddejn u sija u nofs, u ma nafx kemm il-qari, u hemm minni beda jiddispeċini l-ispiċċat. Spiċċat, ekku. Taf kif? Għax tkun kilt. Le, imma anka l-mod. Kelma t'Alla. Anka l-mod kif waslu l-qari. Anka l-qassis, il-mod kif tkellem. Jiena fil-fatt fil-qudiesa tal-dak insellem il-Ġew Rafa minn hawn li miskin jieħu biċċa xogħol kun nhar ta' Ħadd, imma l-kant fuq l-iskrin, dak il-kant sabiħ, dak il-kant ħaj, fimt, qabel tibda l-qudiesa jagħmel anke video tal-Vanġelu. Don George, ma jkunx ġus jekk
ma nalqux din id-domanda. Il-Knisja wkoll tagħmel ħafna ġid. Jiġifieri ma rridux nagħtu l-impressjoni Alla ħares ma kkun xejn. nagħtu l-impressjoni illi tmexxija tal-Knisja jew il-Knisja kollox ħażin. Il-Knisja tagħmel ħafna ġid, mod speċjali fejn għandha in-nies tagħha jieħdu ħsieb it-tfal, pereżempju, is-sorijiet li jagħmlu tanġid. Karità, Saċerdoti servizzju. tajbin. Jiġifieri il-Knisja għandha ferrat li jagħmlu ħafna u ħafna ġid. u ħafna- U nixtieq li nagħlqu u hemm ħafna U saċerdoti ħafna tajbin. parroċċi li speċjalment daw in-nies li jkunu verament fil-bżonn nifittxuhom. Jien l-ewwel wieħed ma nistax immur nipprietka bħalma kont, imma mikul bil-qrar u l-counseling. Mela dak mhux kollu u Jekk tippermetti li tinsiex, meta semmejt counseling, għax di ħarbit li, inti saqsejtu għal fej jistudja saċerdot. Mela. Għalhekk jistudja Mela saċerdot, xafna, mela għax xafna. is-saċerdot huwa counselor, Mhux hekk. għax ħafna drabi nieħu l-parir mant il-parrukkier. Mhux hekk. U ma mmurx għand is-saċerdot, għax dik oħra. Imma mela dak il-ġid, u ma ta' tiġi tkellem lili, Alfred, ma għandekx l-alloċċidur. Ħalli kif tgħaddi s-sejjattina 50 euro. Ma ta' ġejt tkellem lili, sa ta' tgħaddi is-sejja u bdiet oħra. Umba fl-aħħar tgħid li jien obbligat xi ħaġa ngħidlu iva. Ngħidlu ejt Ave Marija għalija, għall-bżonnijiet tiegħi. Imma Ave Marija, aqwa minn 50 Din euro. tajba. Alright? Aħna obbligati Mela xi dik- ħaġa li nagħlqu bil-barka. Daqlek, mela. Imma qabel nagħlqu bil-barka, dun sorta ma dal-programm għandna l-kompetizzjoni. Darba musa ngħidlek meta twelid, għax issa nafu kien fl-ewwel programm. Ma forsi tjaraw Forsi da. tina, le, tajdilna meta sirt qassis id-data. 21 ta' April 1979, 1979. Kien ħafna iktar xi ngħidu, u speċjali Meta tridu niġi, ma tkellimna xej, kważi xej, fuq il-fidi, għax dak suġġett li xtaqt. nixtieq jekk Niddiskuti ħafna fuq il-fidi, imma direzzjoni anke ta' Smash Television qed tgħidli biex il-qudiem nerġgħu nistednuk naħseb inbisħa tkun fil-post. Le. Hemm Dan ħafna qed spazju sitar. l-ħafna nies. Nagħlqu hawnhekk nirringrazzjaw l-sponsors kollha tagħna. Grazzi. Min qalbi nirringrazzjahom speċjali wkoll il-Funner illi għanuna Dun George, grazzi li ġejt magħna. bil-qalb kollha. Issa tajb li ngħidu fret qabel narqek, forsi semawna ngħidu għax il-ġimgħa l-oħra għadna hekk, u forsi għadkom kif qed taraw jiena fl-aħħar biċċa għaliex ma' Dun George kellna l-ewwel parti, jiġifieri tistgħu tidħlu fuq il-paġġa tagħna ta' Facebook, YouTube, Spotify, Sewa. tisimgħu l-ewwel parti u mbagħad tisimgħu anke. Illum intrebaħ minant il-Budella Restaurant. Biex qed titħaq. Xejn. Jien dal-Budella nafhom mill-belt u naħseb il-restaurant għandu xi ħaġa konnessjoni. Il-kompetizzjoni tal- Eħe. Budella Restaurant li joffri ikel Malti San Ġwan, tajb ħafna. Flimma Naf. Issa noħduk Dun George. Arrejt hija. Grazzi. Tista' nissa April ta' Le, Sa- Le naħseb sa' Ġunju. Ta' wara l-birthday jkun. Grazzi lil kulħadd, ringrazzi d-direzzjoni ta' Ivan Baldacchino, aħna mmorru ringrazzjaw il-ħaddiema kollha wkoll tagħna ta' Kalamita u il-biskuttin. Dun George fidejk. Grazzi. Iva Mr. Qadis, nixtieq nirringrazzjak għal ħafna ġid li jinti tagħmel permezz tal-Knisja tiegħek. Għax hija tiegħek. Għax hija mmexxija mill-ispirtu tiegħek. Għax li mallem tagħha huwa l-Mulej Ġesu, dak li ta' ħajtu għalija. Għalhekk nixtieq imbierek lil dawk in-nies kollha li joffrew ħajjithom kollha ħalli jkunu ta' ġid għall proxmu tagħhom. Dawk li hemm anke fil-missjonijiet. Dawk il-ġenituri kollha li jankadhom jgħaddu l-fidi lil uliedhom. Il-morda kollha. U dawk li jduru bihom. Dawk fl-iskejjel. U f'kull postijiet ieħor anke djar ta' anzjani. Għalhekk nitfa' l-barka tiegħek fuq daw kollha u fuq is-semmija u t-telespettaturi kollha fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Grazzi Dun George. Amen, grazzi l-paċi magħkom li ntaqgħu il-ġimgħa d-dieħla.
Dal-podcast ġie miġġub lilkom minn SMS Mondial, EasyGas, MRCD, Lourdes Opticians, Faner Malta, Index, Homeplus, Rotunda Cafe, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, Logica Office Furniture, Benna, Tel Budella Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant,